Għaddejjin l-aħħar preparamenti biex is-sibt fil-Belt Kapitali jittella wieħed mill-akbar avvenimenti f'pajjiżna wara s-sajf in-Notte Bianca. Fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija One News segwa l-provi ta' waħda miż-żifniet uniċi, inklużi fil-programm vast tas-sibt filgħaxija. Id-direttur artistiku tan-Notte Bianca Antoine Farrugia għalilna kif dan l-avveniment jiċċelebra dak kollu li huwa artistiku. Kif qed taraw bħalissa qed nifinalizzaw wieħed mill-iktar shows importanti li għandna Unite. Dan huwa esperiment fi sfin kontemporanju imħallat ukoll ma' fashion, ma' moda bejn pajjiżi varji fosthom tal-Mediterran kif ukoll South America, l-Amerika t'isfel u wkoll l-Asja. L-artisti wkoll mhumiex kollha Maltin, fil-fatt waħda minnhom Maltin, l-oħrajn huma barranin. U aħna noqogħdu attenti fil-programm ta' Notte Bianca ma nagħmlux biss dak li huwa entertaining imma wkoll dak li huwa artistiku. Għan-Notte Bianca ta' din is-sena se jieħdu sehem mal-500 artist f'50 attività differenti. Filwaqt li bħalma ġara f'edizzjonijiet tal-passat mistennija jattendu eluf ta' nies. Ta' min ifakkar ukoll kif persuni bi bżonnijiet speċjali li għandhom fil-possess tagħhom il-Blue Badge se jkunu jistgħu jaqbżu l-kju. Is-servizz ta' tal-linja se jkun bxejn għal kull min għandu tal-linja kard. Wara 11 ta' billej se jsiru vjaġġi kull nofsija għal madwar il-pajjiż kollu. Id-dettalji kollha bil-programm jinsabu fuq is-sit festivals.mt jew il-paġna ta' Facebook Notte Bianca Valletta.